L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verita huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Ġwan għan-Nuċċali, Irena Iżaeva ġewwa l-Awra għad-Dwiefer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-Qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Eżis telespettaturi nilqakom għal dal-programm li wasalna ta' qabel tal-aħħar il-11 il-wieħed il-programm Il-Verita. Kemm jgħaddi żmien malajr. Nispera li daw il-programmi qegħdin jidħlu mhux biss ġodarkom biss, imma f'qalbkom ukoll. Grazzi tal-korrispondenza tagħkom li qegħdin tibatuli daw il-messaġġi, il-Mulej kif qed imisshom il daw in-nies. L-Ispirtu Santu, imma ma nifqux hemmhekk. Irridu nkomplu niskopru permezz tal-kelma tiegħu il-Mulej kemm iħobbna u x'irid biex aħna nsalvaw, biex ingawdu għall-eternità, għall-ġid tagħna nfusna. Mingħajr Kristu, mingħajr id-demm tiegħu ma nistgħux insalvaw. Nistgħu mhux nagħmlu opri tajba x'inhuma? Karità, nejnu lil ħaddieħor, kull aspett li huwa tajjeb. Inutli għax dawk anke min ma jemminx jagħmilhom ukoll. Id-demm ta' Kristu li jsalvana għax aħna qabel ma miet Ġesu konna l-edewwa ta' Alla. Imma xi ġmien li provdinna din it-triq għalhekk Ġesu jgħidilna minn Ġwanni 14 jgħidilna li huwa l-triq, il-verità u l-ħajja. Permezz tiegħu nidħlu fis-saltna ta' missieru. Permezz tiegħu biss, għalhekk irridu nemmnu fih. Huwa sintendi huwa Alla huwa l-unika medjatur bejn Alla u l-bniedem. Medjatur xi tfisser li waslilna t-talba. Wieħed bissem. Aqrawha qiegħda fl-ewwel ktieb ta' Timotju, kapitlu 2, versi 5 u 6. Wieħed huwa Alla u wieħed huwa l-medjatur bejn Alla u l-bniedem. Mela allura l-huwa wieħed huwa l-unika wieħed sintendi għax Ġesu huwa Alla qiegħed kullimkien fl-istess ħin u l-unika wieħed li jista' jisma' lil kulħadd lin-nies li jitolbuh. Aw kif taqbad tgħid f'ħin wieħed għax huwa omnipreżenti. Mela, ħanaddu għall-feature tagħna illum. Ħanibda b'xi ħaġa verament li laqtitni mill-kelma tal-Alla insomma kollha tolqotni. Nisperaw li għandkom diġà l-Bibja ħdejkom ħalli tiċċekkjaw bħali u nfakkarkom ukoll li għandi l-paġna tiegħi fuq Facebook u anki dawn il-programmi qed ikunu qed intellgħuhom ukoll fuq YouTube. Dejjem istaqsu kif jgħidu bil-Malti mistoqsija waħt il-erf. Meta nistaqsu niksbu aktar erf. U jien sintendi, intikom it-tweġiba mill-kelma tal-Alla, jekk tkun il-kelma tiegħi mhix tajba. Intikom il-provi minn hawn, u mbagħad intom bejnek u bejn Alla. Sa temmen u ma temminx, itolbu. Ħalli l-Ispirtu Santu jigwidakom u għadkom ma tafux il-meravilji li jkollkom f'ħajjitkom. Alla volja tkunu għaddejjin minn affarijiet koroħ. Li iva, dik hija d-dinja. Mela, ħammorru fi Iżajja, fil-ktib ta' Iżajja, kapitlu 40 u l-aħħar vers 31. Araw xi ġmiel.
Imma dawk li jittamaw fil-Mulej jieħdu saħħithom. Itellgħu l-ġwienaħ bħall-ajkli. Jiġru bla ma jegħjew. Jimxu bla ma jintelqu. Tgħidli jien għandi l-bastun. U sani ġri. Jiena ma nistax nimxi, imma xiri tifisser biha din. Araw dan il-feature. dak il-feature kien l-ajkla. Aħna għanna ikonna jekk ikonna t-tama fil-Mulej, ikonna dawn il-ġwienaħ li nikkumbattu mal-ħajja. Xi ġmier kemm iħobbna l-Mulej, imma rridu nkunu fidili lejh. Xi ġifieri fidili? Fidili mhux xi kultant kif naħsbu aħna, jiġifieri rridu nintelqu fidejh u tiskanta kif imexxina l-Mulej. Mela, illum għandna Mistieden u għarġajt student il-pastor tiegħi, Pastor Vince, grazzi tal-li għarġajt ġej tal-dan il-programm. U anke aħna l-pjaċir tagħna li konna lilek.
Għax naf li Gloria l-Mulej. kif għallimt li issa qed tallem ukoll u għadek tallem jiġifieri għax jiena qed niġi l-Bible Studies għax il-kelma talla ma tispiċċa qatt. Dejjem hemm x'titgħallem għal dawn l-aħħar 13-il sena mmur il-Bible Studies u dejjem niskopri l-ġdid. Għadni ma skoprejtx kollox mill-kelma tiegħu. Jiena, għadden kun qed naqlem jew nipritka. Tibda titgħallem li tkun qed tipritka inti stess. Tajta x'aħna meta preparaw il-pritka jew t-talim, l-ewwel ma nadattawna ħanara xi jrid alla minni. Fimta nadattaw il-pritka għalina stess l-ewwel, mhux l-ewwel darba tagħmel qudiem il-mera ngħid hekk ma nibda minnek. Għax dak li tixtieq lilek huwa tajjeb, dak tkun tixtiequ għal ħadd ieħor ukoll. Dik hija l-kelma talla. Hemm ukoll fil-kelma talla mniżel li l-kelma talla l-Bibja ġifi 66 ktieb li huma mera. Għalina, Pawl għalinna hija mera. Ġifieri naraw lilna nfusna fil-kelma talla kemm sabiħa. Għalhekk Alla jrid il-qima diretta mill-ispirtu tagħna għalhekk ma jridniex nittrawmu billi nagħtu l-qima lil ħaddieħor jew naduraw il-ħadd Alla irrid il-qima leħ biss. Ajjur ta' tajt il-kelma ajjur. Fis-sens tal-kelma ta' mħabba ta' bħal meta raġel jew ma jkunu għajjurin għal xulxin mhux biex jiġġieldu jew hekk imma xi jkunu jridduhom għalihom. Jien meta l-mara rida għalija ma jridx għal ħadd ieħor l-istess ukoll. Qed tifhem dik it-tip ta' ejra qaddisa ngħidula aħna, ejra li toġob il-Alla. U Alla ibati minn dik. Infatti insibu skrittura fil-kelma talla li l-Lut meta ħarġu mill-Eġittu ġelu l-Alla għanqulu meta għamlu l-idoli biex jadurawhom, l-oġol, u ġarru ħafna magħhom idoli żgħar għax imbagħad hemm ħafna stejjer. Għanqulu l-ejra, mhux rabja, ejra. Għax rabja u ejra differenti. Alla rabja u kollha qatt ma jindem, qatt ma jidneb. Ma jagħmel żbalji. Ma jagħmel żbalji, għal ma jistax jagħmel żball u laqas jigdeb. Eżattament, mela fuq hekk illum is-suġġess li sa nitkellmu. Kif għandna aħna inqimu lill-Alla li diġà jiena qedta fl-ispirtu fil-verità. Imma xtejt il-kelma talla fuq dawn l-affarijiet u ħaniskopru kemm it-testament il-ġdid u kemm it-testament il-qadima. Ħalli naraw aħna biex nagħtu wkoll. Fil-kelma talla hemm inċens aroma riħat fuq, grazzi, Pastor. Meta aħna nqimuh fl-ispirtu fil-verità, minn ġo fina tibda ħjerġa riħat fuq għalant il-Mulej. Jiena fit-tron ta' Alla. Ġifieri aħna meta nqimu l-Alla fil-verità u s-sewwa ma jkollniex ħsibiet band oħra. Għatem meta mmorru l-Knisja ħana nitolbu l-Alla jħfridna d-dubietna kollha kif nitlu fil-Knisja, dak huwa l-qima iżadora, tmexxina biex naduraw l-Alla fil-verità s-sewwa u tipprepara qabel dak. Eżatti aħna nagħmlu rehearsals. Mela anke waqt ir-rehearsal aħna peress li intom tafuni ninkanta għandi tifla tiegħi li tmexxi l-worship. Tipprepara il-Mulej jispira permezz tal-Ispirtu Santu, jispira it-tema u tiskanta jsibila insibu songs li jkunu iva ngħidilhom di. Din it-tema issib il-kanzunetti per-każu li aħna salvi. Hemm ħafna temi fuq Alla x'iridu nfaħruh. Imma waqt li nkunu qegħdin nagħmlu rehearsal nitolbu qabel biex dawn il-kanzunetti jidħlu wkoll fil-qlub tal-congregation bl-Ingliż. Il-ġemgħa aħna flimkien biex infaħru kulħadd ifaħħar fi spirtu wieħed lill-Alla. Għalhekk immorru niltaqgħu mal-Knisja barra li niklu mill-kelma talla ukoll kif diġà kellna programm jieħdu mill-ġisem u dem li dawk li jirrappreżentaw il-ġisem ta' Kristu, dem ta' Kristu u
Konsa tgħid xi ħaġa, Pastor? Għax qed nara. Kompli, kompli. Okej, orra. Qed tibtek tgħid Le, aspetta nagħmel subajja qudiem Imma aħna nitolbu tiskanta dak li kien sa jgħid il-Pastor ukoll qabel, tiskanta. Iżadora u l-Pastor ma jkunux ftehmu fuq it-tema. U l-pritka tinserta, Iva. Ma nagħmluha. U l-pritka tinserta fuq l-istess tema li tkun il-Mulej kun ispira l-tifla tiegħi, Iżadora u l-Pastor biex aħna nfaħru lill-Alla u tiskanta l-Mulej kif jaħdem u kif jikkonferma dak li nkunu qegħdin ngħidu. Għalhekk importanti li n-nies imorru l-Knisja, għaliex għax meta inti tibda tisma' il-Knisja ħafna anki aħna tagħmel jiena xi kultant. Jo tkun ġej dejjem jara x'inqala għax ix-xitan irid il-qima. Eżatt. Ix-xitan rid il-qima lilu. Infatti Mattew insibu li qal lil Ġesu qallu inżel adurani, inżel tin il-qima. Femt ix-xitan irid li aħna ndawru l-qima tagħna leħ jew xi ħaġa oħra, x'immaġini, xi stampa. Infatti Alla jtina twissijiet sodu f'Ditronomu u f'Kodba ħafna iktar, qed tifhem, ma jridix dik, ma jridix aħna nagħmlu xi ħaġa li tirriplejsja lilu. Ħanti ħanibda ħanajdlek xi ħaġa. F'Ġenesi naqraw li Alla, all right, tlet persuni falla wieħed, mhux tlet Allat, tlet persuni falla wieħed, Alla wieħed hemm. Eżatt. Okej, missier Libanu Spiritu Sant. Dik il-kelma bl-Aramajk u bl-Aramajk hija Elohim. Tirreferi għal missier Libanu Spiritu Santu. Meta l-laħal bl-Ingliż L kapital L li naqrawa, okej? Lord, Mulej, okej? Mela, ħalaq Elohim, ħalaq lilna fl-immaġini tiegħu. Eżatt, għaliex? Għax Alla lilna ħalaqna biex naduraw fil-verità u sewrer bil-forsi għana nkunu l-immaġini ta' Elohim, qed tifhem fil-immaġini ta' fiżikament għal Ġesu ġi, qed tifhem fl-immaġini li jridna nkunu f'Ġesu ġi bħala bniedem. Fl-Ispirtu, fl-Ispirtu Santu u l-ħsieb u l-pjan, l-emotions u hekk huma tal-missier. Hemm ħafna tal-im qed nolqot it-top of the iceberg ngħidu bl-Ingliż, iceberg x'inhi bil-Malti. Silċa kbira. Fimta, ġifieri dak għalhekk ħalaqna l-annimal ma jistgħux jaduraw illa-Alla. In-natura ma tistax tadurah illa l-Alla volja tirrispettah għax aħna kellna kelba niftakar. Duxka, għadu kont diġà semmejta, meta konna nitolbu nkantaw kienet toqgħod kwieta, laqas titkellem. Fimta, ġifieri Alla ħalaqna apposta li jenna biex naduraw. Għax rrit, Alla jħobba l-qima min jaduraħ u trajlek huma jaqsam il-glorja maħat ħanaqraw ta' xi fl-iskritturi. U fil-fatt ir-relazzjoni hija bejna u bejnu ir-relazzjoni mhux mal-annimali. Ara kemm sabiħa, ir-relazzjoni bejna u bejn Alla hija responsabilità ta' Alla. Semmejt tal-ħadd minn għalija, le fil-Bible study. Il-relationship hija responsabilità il-fellowship malla hija responsabilità tagħna. Xiġifieri. Ġifieri għandna responsabilità li mmorru nitolbu ma' Alla, nqimuH il-Alla, imma relazzjoni u Alla. Aħna rridu nġeddu relazzjoni, immu jipproteġina, infatti hemm scrittura u Pawlu jirreferi għaliha darbtejn li ħadd ma jaħrab, anke Ġesu jitloba di, ħadd ma jaħrab minn idu dawk li huma tiegħu. Għaliex għax jibqa' jiġru warahom biex jiġbuh lura, biex jiġbuhom lura bħal l-istorja tat-tifel tal-Ben il-ħali, prodigal son. Ġie lura dak, għax Alla riedu tiegħu, aħna tiegħu, dawk li jistqarru lil Ġesu bħala s-Salvatur u l-Medjatur tagħhom li mit fuq is-salib, għam il-mewt u reġa' ġej, dik ninsewa li reġa' ġej. Mela, żgur. Ġifieri ara kemm Alla irriqut u hemm il-kmandamenti fit-tieni kmandament għada. Hemm l-ewwel kmandament jiena u Alla sidek. Tix naqraw ħpas. Mela naqra f'Esodu. Mela mmorru għal Esodu, il-ktieb ta' Esodu, kapitlu 20
vers 3. Li rrid ngħid qabel ma taqra, wara l-ewwel kmandament, għax Ġesu qasamhom fit-tnejn dawk, mill-ewwel serba mill-5 sal-10. Okay? Qasamhom fit-tnejn. It-tieni kmandament, it-tieni tasal għalihom il-kmandamenti kollha tikser wieħed, ksirthom kollha xi mbagħad tidħol it-tagħlim tal-grazzja. Mela arġa' repetija din għax ma jafuhiex. Jekk niksru wieħed jiġifieri. Da mhux jien qed ngħidu ta' Ġesu qala. Le, biex nispjegawilhom. Għax aħna Kull ma ngħidu. U għal ċerti telespettaturi dawn l-affarijiet ikunu ġodda. Mela, għal Alla, jekk jiena noqtol, joħanejtek, mela, jekk jiena nisraq, daqs li kieku jiena qtilt. Tajjeb qed nispjega pastor. Titlob maħfra dejjem. Dejjem titlob maħfra. Mbagħad skont id-dnub titbagħat il-konsegwenza. Eżatt, skont il-dnub titbagħat il-konsegwenza. Imma kull dnub jinħafer jekk nitolbu maħfra barra wieħed li meta tal-Ispirtu Santu meta tiċħad l-Ispirtu Santu. Meta ma tistax inti tistqar il-maħfra, titlob il-maħfra minn l-Ispirtu Santu. Għalhekk aħna meta nqimu l-Alla narawha di wkoll, irrid ikollna l-Ispirtu Santu. Kemm da minn l-Ispirtu Santu ma tistax tagħti qima. Eżatt. Għalhekk ma tistax inti tagħti qima xi ħaġa oħra li għamilt bidejk, naqrawha. Mela, rridu nkunu nafu li wkoll, u din hija importanti u jeħsas xi ħaġa sabiħa pastor. Il-Alla meta aħna nduru lejn Alla u nkun qegħdin nitolbu li talba tkun xi tkun. Dik mhux aħna nkunu għamilna l-appuntament miegħu, l-ewwel hu l-Ispirtu Santu jkun għanqalna, ġifieri ara l-Mulej kemm iħobbna din ir-relazzjoni xi kultant. Ninsa inqom dejjem blaġla per każu jew nkun qom tard u laqqas insi ninduna li jien għadni laqqas setlu grazzi Mulej tal-li qajjem. Taf xi qed jiġri hekk. Hekk qegħdin nitkellmu fuq l-idoli u hekk. F'dak li jien inti tkun qed tagħmel xi ħaġa qabel Alla. Mhux dan l-istatwi biss u l-istampi u dal-affarijiet hekk biss. Nkun għaddejja, ara xi ġmiel, inkun għaddejja ġejja fit-xogħol lemla u nipprepara. U mbagħad ġo qalbi nibda nkanta kanzunetta li mhux jien inkun ħsibt fiha. U mbagħad ngħidlu, Mulej insejtek illum sorry jaħfilli. Imma u jkun tani xi ħaġa biex inqimu wara xi ġmiel. Mela. Xi ġmiel jew ifakkarni f'xi ħaġa oħra u ngħidu għadni laqaset lek grazzi Mulej jaħfilli. Jien nagħmel żbaljieta wkoll ara taħsbu ġifieri m'iniex perfetta kemm il-darbettilkom bekk. Dan il-programm mhux biex tiffukaw fuqi, imma biex tiffukaw fuq Alla li tant u tant iħobbna u tant iridna lih. Pastor, ħanifqu naqra hawnhekk, issa ħalli nibdew eżatti. Sekond, meta titkellem mal-Alla qed tqimu l-Alla. Eżatti. Meta titolbu qed tqimu. Diki, eżatt. Mela ħanaddu għal daw ir-riklami u ngħaddu mbagħad tat-tieni parti ta' dan il-programm Il-Verita. Ibqgħu hemm. Il-Verita tibqa' dejjem. Il-Verita hi Kristru. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verita huma Iż-Żadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Iżaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-Verita tibqa' dejjem. Il-Verita hi Kristru. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm Il-Verita li llum qegħdin nispjegalkom il-Mulej Alla kif iridna nqimuH. Diġà bdejna għamilna l-introduzzjoni, issa ħanibdew nidħlu aktar fil-fatt għandi wkoll il-Mistieden tal-lum il-pastor tiegħi, Pastor Vince.
li ħan ispjegawkom x'hemm fl-iskritturi ħalli nkunu aħna nifhmu aktar biex inqimuH fil-verità u fis-sewwa. Mela, konna sa ngħaddu qabel ir-riklami Pastor għall-iskrittura. Mela, Esodu, kapitlu 20 fejn hemm il-kmandamenti hemmhekk. U ħanaqralkom minn vers 3. Mela, ma jkollokx allat oħra għajri. Ġili spiegajnilkom, tista' tkun il-karozza Alla tiegħek għax ġib lila l-ewwel u tnaddafa u ħsibek fiha, jista' jkun xi jkun jew xi tim ta' xi futbol. Tista' tkun il-familja, tista' tkun il-mara, tista' tkun it-tfal. Jistgħu jkunu ħafna l-idoli. Mela, la tagħmilx għalik surit minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fil-għoli tas-sema, min hemm fil-għoli fis-sema, Alla u l-qaddisin, ġifieri ma jridniex laqqas hekk. Jew isfel fl-art, aħna l-bnedmin, jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom, la tadurawhomx, għaliex jiena, mhux jiena ta' Phyllisienne, Alla. U il-Mulej Alla tiegħek. Alla għajjur, kif semmejna fil-bidu Pastor. Spiegajnija x'inhi wkoll. Iva, li tejr. Mela, l-impatti l-ħażen li l-missirijiet fuq l-uliet sat-tielet u r-raba ġenerazzjoni li l-dawk li joboduni. Iġifieri meta nġibu aħna lil xi ħadd ieħor jew ġbija jew ixi tkun qablu li l-Alla nkunu qegħdin ngħidulu aħna noboduk daqshekk gravi. Imma nkompli vers 6 araw xi ġmiel. Imma nader sal-1000 nisel lil min iħobbni u jżomm il-kmandamenti tiegħi. U sintendi mbagħad ikompli bil-kmandamenti l-oħrajn. Daw qegħdin kapitlu Eżodu kapitlu 20 il-kmandamenti, iċċekkjawhom. Mbagħad hemm fil-ktieb ta' Detronomu u hemm ħafna ħjar. Sib Eżajja, ara naqra, Eżajja. Kapitlu 42, vers 8. Mela, Ara x'jgħid? 42 vers 8. Da meta aħna qegħdin ngħidu mill-kelma tal qegħdin ngħidu il-verità. Qegħdin ngħidu l-verità għaliex għax nisimgħu ħafna affarijiet u nagħmlu ħafna affarijiet mingħajr ma niċċekkjaw x'irid minna Alla. Aħna li maħluqin fil-ġbija tiegħu. Aħna differenti mill-annimali. Aħna għandna l-ispirtu tal-Alla ġo fina. Kelma tal-Alla tajt dawk li jemnu li aħna in creation li aħna maħluqin fil-immaġini tal-Alla, mhux imniżlin minn xi amiba jew minn xi dudu jew minn xi ħaġa li aħna ngħidula evoluzzjoni, aħna maħluqin fi ġbija tal-Alla. Għal dik ir-raġuni li rridu nagħtu qima lilu biss. Aħna nistgħu nikkomunikaw mal-Alla, s-siġra ma tistax tikkomunika mal-Alla, l-annimal ma jistax jikkomunika mal-Alla. Qed tifhem? Allura meta naqraw di, naraw il-glorja tal-Alla. Kullum kien, Alla, qiegħed kullum kien. Mill-Missier li benu l-Ispiritu Santu dik ngħidula aħna it-Trinità. All right? Mela, meta aħna nemmnu fit-Trinità qegħdin nemmnu li kemm il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu qegħdin kullum kien f'waqt li wkoll qegħdin fis-sema. Qed tifhem dik hija d-differenza bejn l-għadu tagħna x-xitan u Kristu. Kristu huwa Alla u x-xitan huwa anġlu. Mhux janġlu kif jiġġuhonna fuq l-istampi ta' jew jagħmlu l-immaġini tiegħu bil-qrun u mela, anzi l-kelma tal-Alla tgħidlek ġbija ta' dawl. Tifhem jiġbdek leħ, poġġilek ħsibiet ħżiena hawnhekk irid la x-xitan Phyllisienne li hu l-qima semmejta. Rid il-Kristu. Meta kien bil-ġuħ Kristu fl-aħħar biċċa ta' qiegħed batut, x'għallu, inżeħa ta' durani, u kollox. Għallu, aqra Esodu, Eżajja, kapitlu 42, vers 8. Mela,
Anki I am the Lord, bl-Ingliż qiegħda, dik fisser Elohim. Mela, jien il-Mulej. Qed nerġa' ngħidha jien il-Mulej hemmhekk dik fisser Elohim, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Li ma tistax tagħmel immaġini tal-Missier, la tal-Iben u l-qas tal-Ispiritu Santu. Għax dawk huma spiritu wkoll. Eżatt. Mela, ħalli naqraħ. Aqra. Mela, vers 8. Jien il-Mulej, dan huwa ismi. Manċedi l-ħadd il-glorja tiegħi. Lanqas l-idoli it-tifħir tiegħi. Majta? Laqqas l-idoli, it-tifħir li natural, laqqas biss, issa naraw sittur oħra. Laqqas biss insemmuha ma jrina. Laqqas biss insemmuha se niġu għalija. Ġifieri dik hija meta lajrit il-qima tagħna, ifisser xi ħobna. Irid l-aħjar, irid dana bħal meta aħna. Orajt ġenituri, orajt jiena passer nannu, orajt għax hekk iridna nkunu Alla min jgħallem, qed ikollu mara waħda, bit-tfal, ok? U jkollu esperjenza ta' familja. Dik qiegħda rajnija fil-programmi qabel. Issa, jiena it-tfal ma rridhomx iħobbu ġenituri oħra bħal missierhom u ommhom. Tifhem, dik ħaġa naturali. Tiġik diklejret tara il-tfal tiegħek anki n-neputijiet jagħtu tifhem il-ferħ ta' lejn nannit jew l-ġenituri lil ħaddieħor l-istess tiġik isa ejra. Tifhem, l-istess Alla. Għaliex, għax aħna u li Alla dejjem ngħid jien, u li Alla huma dawk li jaqbdu s-salib u jimxu wara Kristu, ġifieri semmejta di darba darbtejn fil-programmi oħra li taqbad u tobdi lil Ġesu. Timxi wara tfisser tobdih. U Ġesu ma jridniex nagħmlu l-immaġini tiegħu. Alright? U laqqas nagħtu l-glorja li ħaddieħor. Ra tgħiduli fl-iskola tal-Knisja il-ħadd ma talmux bil-kodba iva għandna stampi ta' Ġesu kif naħsbu kif kien qiegħed Ġesu. Qed tifhem wiċċu ma nafux eżatt għax m'hemm xejn fil-kelma tagħna li tajt li tagħti l-ġbija ta' Ġesu ma biex nagħlmuhom nagħmlu stampi. Fil-bidu tal-knejjes kont mort minn għalija l-Awstrija kont. Tlajna fuq muntanja u tlajna ġo l-ewwel knejjes li kien hawn l-Awstrija sa fejn telgħu fuq il-muntanji, dik knisja. Kif tidħol tara stampi mad-dawra kollha mhux protestanta tari ġifieri minn tal-bidu bħalna. Stampi d-dawra kollha mindu ġi Ġesu sakemm reġa' ġej, stampa skont il-Bibja għaliex ma kienux jafu jaqraw. Ela kienu jagħmlu stampi. U l-dawk li kienu jgħalmuhom kienu jgħidu dawn huma stampi flok qed nurkom kod bax ma tafux naqraw. Għax dawna kienu ma jħallhomx jitalmu l-iskola jiddominawhom. Qed tifhem dik nafuha sewwa Malta. Orajt kemm iktar ma żomm il-bniem ignorant iktar tikkontrollah. Fimta l-edukazzjoni hekk importa għalhekk li tajjeb taqra l-verità. Ħalli ħadd ma iħoklok imnieħrek, qed tifhem tkun taf titkellem fuq xi għandek titkellem. Allura daw kien jgħidulhom, kien hemm miktub, dawn huma stampi, fatt qas kien ixellu xi ħadd xejn. Qed ma kienu mniżlin bħala stampi, dawk aħna l-istess nagħmlu l-iskola. Jew films ukoll. Żgur, films. Imma immaġini, mhux biex tadura. L-istampa mhux qiegħda hemm biex tadura, imma biex titgħallem minnha. Qed tifhem bħal ritratti meta jkollna tratti. Meta jkollna ritratti. Eżatt. Meta jkollna tratti biex ifakruna fil-persuna min hi. Jien ma nżommx tratti ta' xi ħadd mejjed. Imdendel. Poġġu l-Ġesu mdendel. Dak xogħol ix-xrajda għadu mdendel. Ġesu nqimuH mejjed, ma Ġesu mejjed. Ġesu ħaj. Aħna għandna salib fil-Knisja ta' waħda mill-knejjes li għandna u Malta għandna salib kbir. Ma xi jirrepreżenta vojt, Ġesu m'għadux qiegħed fuq is-salib. Mela ħaj, Ġesu. Qed tifhem inqim minn xi ħadd ħaj. Li hu Alla. Alla jridna nqimuh, nqim lilu. U mbagħad hemm ir-rispett, rispett lejn persuna oħra. Imma l-rispett mhux qed nagħti l-glorja lill-persuna, il-glorja Alla u Alla u l-glorja l-verità u s-sewwa. Qed tifhimni. Ġifieri anke meta nżommu l-tratti aħna
ta' nies li nafuhom, jien għandi ritratti tal-papa u l-mama tiegħi li dimma l-Mulej. Għax tifhem ġifieri, ma mhux nadurhom, nirrispettom meta nara lejhom nirrispettom. Jiena ma rridx li ikolli tratt tal-mama tiegħi b'wiċċ ħadd ieħor. Ma aħna nafu x'wiċċ kellhom fl-antik. Fi żmien Ġesu. Allura noqogħdu attenti x'nagħmlu mill-istampi, mill-istatwi li jkollna fid-djarna. Għaliex? Għax Alla ma jridix li. Ħanajlek xiri. Kwalinkwa oġġett, per eżempju, ħantik eżempju, Budda, għandna Budda d-dar. Dak qed jiġi miqjum. Mux għax għandkom Budda d-dar. Le, mux aħna mannija. Kelli ta' dar, kont nedda l-mara, jattajlenna xaħġa d-dar, minn ta' sinna kristjani. Għet id-dejjaqni, u jena d-Budda kont, ma mill-lum buslu rasu, għabel ma salvajt, imma meta salvajt, un bat ħallejtu għem, isu staħbid l-istatwa, edem, un sejnija. Imma xi kultant kien jaqbduna dwejjaq. U darba ġiet persuna, uħtna fi Kristu, għet għandkom xi ħaġa u passevins, għet id-dejjaqni, ma konx pastel, le, kont elder. U l-mara għat li ta' qalbi nafxini, għabdita u taf kif ġabbita terrapin. Imma minn dikin għallaw, ġifi anki xbija ta' xaġa li għadurata, ma' nix nżommuhom ġodjarna, Lucky Charms u affarietek. Ikun għajlek storja meta konna l-Afrika. Inkredibbli tali. Konna għedin niprittaw. Eżempju, jina għedin nitħaq ukoll barra fuq tiegħek, qed nitħaq ukoll darba kont fuq programm u kien sintendi dal-programm dibattitu fuq daw, fuq il-festi u whatever. Insomma, kien hemm ħafna nies ma qablux miegħi, insomma wara l-programm bqajna nitkellmu. U wara dan il-programm kollha tal-panel kienu jtuna ritratt tagħna. Kien hemm it-tifla tiegħi wkoll hemmhekk dakinhar u niftakar qed niddiskutu wara l-programm ma' nies li kienu hemmhekk preżenti fil-platea. U biex ittihom eżempju, jiena kont naf biex ġejja ġifieri Iżadora, biex ittihom eżempju ta' dan li qed inti fuq tar-ritratt, kelli r-ritratt jien f'idejja ta' dan il-programm, din it-tifkira, għalt li ma nista' u jien mill-ewwel film tassa tagħmel qed ilha mela le, qabdet u qattat ir-ritratt. Għaltilhom issa jiena bir-ritratt, jiena qattajt il-ommi. Ommi mhux ħaġa sħiħa. Niftakarha. Ġifieri, ir-ritratt ma jiswa xejn. Ir-ritratt fis-sens li għandek tifkira ta' xi ħadd, memorja, imma ir-ritratt jitqatta. Imma lili ma setax tqattani. Ma jiena ħajja, jiena għadni ħajja. Mela, inkomplu passer għax għandna ħafna xi ngħidu. Ħanaj, tant iħobb li nririna Alla nqimu lilu biss, imħabba tadi, imħabba perfetta, ġalla huwa mħabba. Li ħallilna xi ħaġa biex narawh lilu, mhux biex narawh fiżikament, biex nsiru nafu dwaru l-imħabba tiegħu, ir-relazzjoni li jrid minna, li hu responsabbli tagħha, li jridna li qudiemu fil-kamra tagħna nitolbu nqimuh fil-verita sewwa. Dak kull ma jrid il-Mulej taf x'inhu? Nfaħruh. Filgħodu nqomu ngħidlu grazzi Mulej. Grazzi tal-li tipprovdili tal-bieraħ illum u għada. Fil-fatt l-unika sagrifiċċju li ħallilna huwa sacrifice of praise. Mhux hekk. Kemm il-darba ngħidilhom. X'inhi li ħallilna l-iktar ħaġa importanti li ħallilna il-kelma. Il-kelma saret bniedem. Di ħallilna. Librerija sħiħa 66 ktieb. Nixtieqek taqra wkoll. Ħanajlek x'taqra wkoll għandi nota hekk. Għax hemm ħafna ta' qed nażilhom. Ħammorru Għajli past. Esodu 23 vers 13, dina diġa semmejnija. 23 vers 13. Mela, ħanaqra. Għara sewa għax dina titkellem, għax għalla għaw kellu isu rabja għaddisa meta qed jgħidha di, okej? Mela, isu li tħarsu. Isu li tħarsu. Ismaħħa. Li tħarsu kull ma għettilkom u semmux isem Allat
oħra m'għandux jinstema' isimhom fuq fommok. Ma jitani? Anki qed jgħidlek qisu semmix Alla toħra li għamil ġuħaj, Alla mhux statwi bis-suwek ta' qegħdin nitkellmu dawk ukoll il-gravi daw. Imma Alla idoli ta' nies tagħmilhom qablek pereżempju fil-futbol ta' jiena noħonu pjaċir nara l-futbol u hemm ċertu Ejja, tim favorit tiegħi ukoll u hemm players favorit tiegħi l-aktar ikunu Kristjani mill-Brażil mhux il-Brażil mhux il-favorit. Imma hemm timijiet li huma Kristjani ta' Rom ifaħru l-Alla jinżlu għal-kub tejhom li toqgħod attenta x'anke l-Musulmani jfaħru l-Alla mhux Kristjani. Sewa, ġifieri tista' taqbad idolu ġuħaj tista' tkun il-mara tiegħek jew raġel tiegħek, it-tfal tiegħek. Tagħmilhom qabel Alla regola ta' Alla hekk. L-ewwel hu it-tieni il-familja u mbagħad il-Knisja. Ma l-ewwel hu ma jsemmi il-mara u tgħid inti s-soltu. L-ewwel hu għal-raġel il-mara. U għal-mara r-raġel. Tifeġ fil-familja mbagħad it-tfal. Tifeġ hekk jien naqbad xi ħadd minn din regola npoġġiha waħda qabel l-oħra, speċjalment nagħmilhom jew fil-livell tal-Alla. Qabel Alla dak qed jiġi idolu, Alla jikkonsidra li inti qed tadura Alla fals. Dik hija l-kelma tal-Alla, dik il-verità għalhekk aħna meta kull fejn tarana ma nġorrux bijat, qed tifhem, u Lucky Charms u affarijiet bħal nġorru. Il-kelma tal-Alla, l-lum hija Spiritu Santu, qiegħed magħna ħin kollu. Temmek bil-Bibja f'idejna, issa llum għandna l-kumdita, għandna l-smartphones, ma nafx kemm il-Bibja għandi hemmhekk, ġifieri, li kollha xorta tal-Bibja. Qed tifhem, imma ma tagħmilx taqas il-Bibja, taqas tagħmel il-Bibja, taqas tagħmel il-Bibja qabel Alla, kelma Alla l-kelma. Qed tifhem, titlob u tikkomunika u mbagħad tmur tiċċekkja mal-Alla li qed jidħollok ġo moħħok qabel niżlu f'qalbek. Qed tifhem tiċċekkja mill-kelma tiegħu għax di hija l-verità għalhekk dal-programm ismu l-verità. U l-verità minn fejn ġibu aħna? Mill-kelma tal-Alla. Jien niftakar meta kont żgħira l-mamma kienet timlini kolli dobni. U kemm il-darba nfetħet ukoll il-labbra u daħlet ġo fija. Jipproteġina Alla permezz tal-Ispirtu Santu għalhekk qalilna Ġesu rridu nitolbu fl-Ispirtu u fil-verità. Mela, naddu għal xi skrittura oħra pass. Iva, għan niġi għal dik li għattiena meta x-xitan nibbex lil-Ġesu. Ora, mela Mattew. Nibxu għalfej. Mattew kapitlu 4, vers 9. Kapitlu 4, vers 9. Għawek ħanaraw. Ħanaġa murajja, ġeħob nipritka fuq għajnu nallem, għaxdana meta Ġesu ġi it-tentata u nibbex mit-xitan. L-iskop tiegħu kien li jaduraħ, li jinżel għal-kub teħu jaduraħ. Bded offrilu, għanajdi, offrilu il-renju kollu, tajdli mela il-renju ta' xitan. Ok? Il-renju ta' xitan, issa, imma xorta għandu jgħat taħt Alla iħalliħ jgħat idur biex jinnavika, il-tentazzjoni ta' xitan, Alla jippermettijom, għad studjajna fil-Bajbil stadi riċenti da. Għalfe, biex li jimmaturana, jissodana, meta Alla jippermetti li l-ladu tagħna jimbixna, fatti talba ta' Ġesu xini. Mulej tħalleħ jimbixna bietna. Imma Alla jaf, sa fejn naslu aħna, għax Alla l-kelma tal-Alla tajt, ma jtinix iktar mill-li nifilħu, għala ximħabba. Dan qed jgħid nistijaw, li huma dawk li jaċċettaw il-born again. Eżatt, imwilda mill-ġdid. Il-kelma tal-Alla hija ittra għal-born dawk li huma wildim mill-ġdid. Għalhekk aħna nifhmu għadi. U min jiġi jgħid lem il-misteri, m'hemmx misteri fil-kelma tal-Alla. Kollox ċar. Ħan iskopru ħafna affarijiet oħra, imma kollha ħanaqraw mela, immaġinaw Ġesu bilaċ, okej, fil-wilderness u fil-desert, u ġiet tantat mix-xitan, għara x'qallu. Mela, minn vers... Vers 9. Tix naqra minn 8. Mela le. Mela, għal dal-boħra xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna. U rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom. U qallu, dawn kollha nagħtihom lilek
jekk tinxteħed tadurani. Smajta? Ġifieri npoġġi mistoqsija jien. Jekk ma nadurawx il-Alla, ma npoġġux l-Alla qabel kollox u ntħu l-qima tixraqlu tajlu għax jien għandi stampa ta' xi qaddis u Alla ma jridix dik. Jekk għandek stampa ta' qaddis, somma hemmhekk m'hemmx għalfejn tadura. Jekk tiftakar taqra l-kodba tiegħu jien għandi kodba. Orajt ta' patriarks ngħidulhom hawn Kristjani bħal Spurgeon u oħrajn, Luteru u oħrajn. Għaddi stampa tagħhom ma nadurhom. Ma jitolbux lilhom. Ma jitolbux lilhom. Ma għax ittihom il-qima, għax qed ngħidu. Tittu deċiżjoni dawk, mhux sa nadurhom. Qed tifhem, imma kemm xi ħaġa li għadur qed tingħata qima b'xi pastiħor tad-dinja daw pereżempju jenna f'Al-Azzar u b'Srat u Alla ma jridhomx daw. Ifhimha sewdi. Rridu jaduraw, ġifieri jekk mhux qed nadura l-Alla, l-met nadura. Jekk Alla qed jgħidli tagħmilhomx daw l-affarijiet u qed nagħmilhom, x'jiġifieri, x'hemm wara daw l-istatwi? Ejja miegħi. L-ewwel Timotju, Li naqra xi wieġeb Ġesu wkoll. Ejja mela wieġbu, isma' ħajja tajba di. Imbagħad qallu Ġesu, itlaq xitan, għax hemm miktub lill-Mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Smajta? Kliem Ġesu da mhux qed ngħidu aħna. Qabel xejn ngħid xi ħaġa li nirringrazzja l dawk in-nies li qed jibatulna feedback inkredibbli ta' fil. Ġifieri anke nkun għaddej. Nimxi qed tifhem jgħidulek inti qed tagħmel programma fil jew hekk u no pjaċir tipprova taqbad kelma u da. Mela Mela, ħana naqraw di. ħuna paċenzja ħana dwar riklami. Unkomplu wara. Riklami u jibqgħu hemm. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verita huma Iż-żadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Iżaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer u Model Elegance ta' Buġibba u ħal-qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristu. Nilqawkom għat-tielet parti tal-programm Il-Verita li qegħdin nitkellmu dwar kif għandna nqimu lill-Mulej, kif għandna nadurawh. Irrid ngħidilkom il-kelma tadura u tqim jekk tmorru fid-dizzjonarju tfisser l-istess ħaġa. M'hemmx differenza. Mike. Ukoll. Iva, ma bħala Malti jien qed ngħidilhom għax xi kultant jgħiduli aħna nqimu mhux naduraw, imma hija l-istess ħaġa. Morru jekk m'intobx qegħdin temnu lili fid-dizzjonarju tal-Malti li jiena il-Malti tant u tant inħobb u taraw ekkux dak li qed ngħidilkom jiena ix il-verità. Mela, fejn ħammorru issa pass? Ħammorru fit-tib ta' Timotju, da miktub minn Pawlu. Sawa? Lil-Timotju, okej? Mela, ara x'qalilna. Lima kapitlu 4 vers 1. L-ewwel ittra? L-ewwel ittra. Kapitlu 4 vers 1. Kapitlu 4 vers l-ewwel wieħed. Mela, sa naqralkom, okej? L-ispirtu jgħida ċar. L-ispirtu, ħanadu biċċa di. L-ispirtu ġifi l-ispirtu tal-Alla li għana naduraw l-Alla bieħ. Aħna l-ispirtu ħan nifemek di. Di meta aħna naċċettaw il-Ġesu bħala salvatur tagħna, l-ispirtu tal-Alla jingħaqad ma l-ispirtu tagħna u jqajmu għax qudiem Alla l-ispirtu tagħna għandna spirtu fl-immaġini tiegħu, okej?
il-will, il-emotions, il-maċċi darba namlu taċa li fuq Iva, vera. Dak l-Ispiritu tal-Alla jqajmu dak l-Ispiritu. Dak li jibda jadura u jqim l-Alla u li ma jridx li aħna intuħ il-ħaddieħor. L-Ispiritu tal-Alla jgħid. Isimaw il-Kliem tal-ek nxkom dat talim jek tridu tkunu tridu nistgħu nibgħatuhomkom aħna ta' ġifieri, konna xi talim il-programm sa il-programm tal-programm fuq YouTube. Mela nkompli naqra? Mela kompli naqra, nkun ħawafqek ukoll. Ma jimpurtax. L-Ispirtu jgħidha ċar li fl-aħħar ta' żminijiet. L-aħħar ta' żminijiet meta? L-aħħar ta' żminijiet. Mhux l-aħħar tad-dinja. L-aħħar żminijiet bdew. Fuq il-miġġa tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli bdew l-aħħar żminijiet. Hemm bdew. Imissa mixjin l-iktar lej il-miġġa ta' Ġesu. Dak ifisser l-aħħar żminijiet. Qabel il-miġġa ta' Ġesu dak li tfisser għax imbagħad żminijiet oħra. Dispensations ngħidulhom. Mela ħana ġa nispjegalkom li l-aħħar żminijiet bdew meta l-Ispirtu Santu ġi fuq l-Apostli u d-disċipli tiegħu kien hemm ommu ħutu wkoll. 120. Eżatti, 120 fl-Aperrum. Hemmhekk bdew l-aħħar żminijiet. Immissa qegħdin noqorbu iktar lejn it-tieni miġġija ta' Ġesu. Mela, ġifieri x'qed jgħidha? Daw qegħdin jikbru daw l-affarijiet. Iktar infatti llum bit-teknoloġija tal-lum tista' tasal kullum kien, bħalma aħna qegħdin nidħlu ġo-djar tagħkom bil-kelma tal-Alla. Bħalma nidħlu aħna jistgħu jidħlu affarijiet ħżiena fid-djar tagħna. Issa jiddependi minna jekk nilqawhom xi le. Aħna qegħdin niddeċiedu, ħana dur l-Alla għax Alla Spiritu fl-Ispiritu l-verità, jew ħana nħammur nintelef wara affarijiet li ma jogħġbux l-Alla, jien qed noġob l-Alla, qed inqimu. Eżatt. Fil-verità sa ara x'jiġri. Xi jrid aħna qrajna xrid ix-xita minn Kristu, ok? Ara x'jiġri issa f'din littra ta' mħabba lil Timotju. Mela, l-Ispirtu jgħidha ċar li fl-aħħar ta' żminijiet xi wħud jitbedu mill-fidi. Ups. U jagħtu widen għal spirti qarrieqa u għal talim tax-xjaten. Ġifieri, tixtaq l-versjon. Dawn jisfaw imqarqa minn nies giddieba li għandhom il-marka tal-ħażen fuq il-kuxjenza tagħhom. Bħal dawk li jikkundannaw iż-żwieġ u ma jridux li jittiekel ikel li Alla ħalqu biex jittieħed bratti l-ħajr minn dawk li jħadnu l-fidi u li jwasslu għal tarif sħiħ tal-verità. Kull ma ħalaq Alla u tajjeb. Rajta? Fl-aħħar żminijiet, għaw tiftakar fil-bidu tal-Knisja, kif bdiet il-Knisja, ok? Ħanajdi malaj. Ġara, meta bdiet il-Knisja, meta il-Kristjani ta' vera daw jagħmlu jekk huma 50 imħallsin ta' 8 sigħat kienu jagħtu 8 sigħat xogħol. Kienu onesti, ħallsu t-taxxi u jagħmlu li l-gvern irid, l-Imperu Ruman li jrid. X'ġara? Ma ħafna mill-nies daw jimpjegaw biss Kristjani. Inti Kristjani kienu jagħmlu dik tal-ħuta, qed tifhem u jagħmlu sinjali, hemm ħafna sinjali, ta' mbagħad spiċċaw Lucky Charms illum imma ħalli għadi. Touch wood, meta jagħmlu touch wood, dik ġejja. Daw kienu hemm forma ta' salib u jmorru, pereżempju għaddejjin jagħmlu forma ta' salib, jien naf xi ħaġa, u jmorru jqogħdu ħdejh das-salib tal-injam, ġvien Kristjan. Qed tifhem għax kienu persegwitati. Minn hemm ġejja dik, touch wood. Ma dik ma nagħmluwiex ta' ġifieri, minflok ngħidu touch wood, aħna ngħidu praise the Lord. Eżatti, għax hekk isibuna il-praise people. Mela, ġara li n-nies daw is-sinjuri bdew jimpjegaw il-Kristjani biss, illa awtomatikament kulħadd beda jsir Kristjan, ma mhux Kristjan ta' vera. Għabbelek daħlet il-Knisja ta' Ruma, tal-Konstantinu, lek għax daħlek kullħat jisir Kristjan ħajkolli l-inkwieta u għana naqraw kodba li ma tantx ikunu kif ta' battajt. Irridu naqrawhom ta' ġifieri l-istorja ta' vera u nagħmlu r-riċerki tagħna bekk qed nitkellem jien. Ġara Konstantinu meta ra li ħajkollu problemi
All right, vera kienu ġbat beda jismaw il-Kristjani. Il-Kristjani kienu Mux il-Kristjani born again kienu. Pawlu l-ewwel wieħed. Mux kienu per. Mbagġi biex xjamel politika u tar-Rumana, l Ġesu Kristu ġi fil-Imperu Ruman ta' dak iż-żmien, dik iktar tal-im iktar, għax Kristu ġi ġudikat l-Imperu Ruman li dak iż-żmien kien perfett għad-dinja, imma insomma. U da beda dil-Knisja, ġara. Meta bdew daraw li l-Kristjani neħku l-istatwi u hekk, qed tifhem, in-nisa tal-dawk li kienu għax ir-Rumani jismaw ħafna lin-nisa, qed tifhem infatti hemm stejjer ġifieri da ġara, n-nisa bdew jgħidu isma'na xi ġifieri Alla raġel. Irridu mara. U bekk imbagħad bdew iddiħlu għad-dissin u dan, infatti kinti tara tmur sifer tara ħafna niċċeċ Rumani fi żmien il-paganizmu, niċċeċ fil-karru pereżempju Pompej, niċċeċ fil-kantuniera bħalma naraw illum. Naraw anke Malta. U Malta wkoll, ġifieri, pagani daw, qed replika tar-ren tal-Imperu Ruman. Qed tifhem ġifieri fejn immur dawn huma qegħdin nitkellmu, hemm oħra jikkundannaw iż-żwieġ. Qed tifhem. Meta żwieġ ħalqu Alla. Meta Alla qal aħna fil-miktuba, aħna nkunu l-għalliema, irridu jkunu. L-isfijiet mela. Anki meta jiġi xi ħadd nistidnu l-Knisja, jiġi mal-mara. Mhux se jiġi xi ħadd jien minn hemm inkun naf, il-mulej qal li biex naqsam il-kelma, kif naraħ waħdu, ngħidu dispeċ fejn il-mara. Fimt għalhekk jiena u l-mara mmorru kullum kien flimkien. Qed tifhimni. Ġifieri nimxu nipprovaw fil-verità. Jax tidħol talim li qarraq minn nies tal-fidi b'ninna stess. Il-kelma tajt li fil-klib tal-Lut, tajt lekku possibbli l-għadu x-xitan iqarraq bl-eletti talla dawk li huma tiegħu. Biex b'daw l-affarijiet u idaħħallek affarijiet żbieħ, tfallek l-idoli. Kif ħanaġa mux l-istatwi bistax għandi l-istas kieħat niftaħaw. Tista' jkun xi jkun, jista' jkun il-kompjuter. Insemmejt il-karozza. Jista' jkun kolinkwu oġġett, ma jibtu pjaċir b'daw l-affarijiet. Jinnu pjaċir nara roba futbol, qed tifhem. Jo nara plejer li favorit nara jilab u nara jiskurja, ma mhux se nagħmlu Alla tiegħi. Fimta, ġifieri jista' jkun x'lerġol li jkun. Qed tifhem nieħu pjaċir, ma mhux se nagħmlu ħaddiħ il-qima. Għaw minni tiħat aktar qalb. Per eżempju, meta jitlef il-tim tiegħu, għala, għalfej. U daw il-tim. Għan id-dejja ta' meta jitlef. Iva, imma fis-sens imur jaqgħu dawn u hekk, imma meta hemm Alla. Daw il-plejers mu sajtuna xejn it-tim tal-futbol u l-karozza jew whatever li nagħmlu aħna fajitna idoli flok Alla. Huma sajtuna xej l-inna, min miet għalina. Min, għadda minn dawk it-terturi kollha, għalina biex insalvaw nibqgħu ngħixu għall-eternità miegħu għax hemm eternità oħra kemm il-darba semmejtilkom li hija l-infern. U l-infern jeżisti, jekk temmu f'Ġesu. Ġesu jsemmi l-infern iktar milli jsemmi l-ġenna biex ma morrux hemm. Ma jridniex immorru hemm, għalhekk ipprovdilna din it-triq, din hija triq għal għandu. Għax aħna ġejna maħluqin fil-ġbija tiegħu biex ngħixu miegħu. Eżatt. U mbagħad daħal id-dnub. Eżatt. Issa d-dnub mhux kif jgħalmuna ta' tuffiħa kienet frotta. Eżatt. Kienet frotta. Mhux jiġifieri għax jgħidulek għamlu vera kienu frotta, ma nafux x'in il-frotta. Imma mhux jgħalmuna x'kien id-dnub ta' sess, mela Alla morru. U katru, morru għavu tfal. Ekk Alla inna mniħarna biex nxommu. Morru biex nxommu, għalek għalna biex ma kienx id-dnub ta' sess. Id-dnub kiku mamlux. Għattifem, għaxu ma batnem mill-ġnien ta' Eden. ħareġ bil-familja Adam ta'. Eżatt. ħareġ bil-familja, kellu familja. Mela. Settu li ħorġew u Abel u Kajin. Qed tifhem kienu ħarġu magħhom dawk, imma l-oħrajn ġew wara, settu hekk. Qed tifhem ġifieri noqogħdu attenti anke dak Kajin u Abel kienu tewmin. Għal xi sbieħ ta' jgħidlek darba konċipit tnejn.
Qed tifhem f'darba ta' darba. Din is-saqafa pasti. Ġiri ta' Kajjena, ġenis jek taqra f'darba ikkonċepitaw nej. Qed tifhem, ġifieri kellu l-kajjin u l-ambel kienu li tarfu tewmin. flimkien ma' telespettaturi tagħna. Ġifieri ara xi mħabba Alla għandhom takru għadkom għad tisimgħu ħafna affarijiet tagħna nkunu open u l-verità għax hawn ħafna jaħbu għall-verità. Rridu naraw kif inġibu qudiem in-nies għax naf anki jien meta l-ewwel darba qaluli fuq l-istatwi smajtu għat-testimonjanza tiegħi sibta diffiċli u jien. Kelli salib kurċi fissa u taddeb minn jaf minn sejt kemm xrajtu dak iż-żmien. Għalli dak mhux hemmhekk irid ikun għatlu mela fissa jien kont inżommu ħafna jien ħanajt id-dritt, jien kont inżommu vera ħobb l-Alla hekk, però kont inżommu ġora biex ħadd ma jgħajjinni. U dak inqalli isma' da ġo fik, tlu dar naħħiħin itlob wara xejlek l-ispirtu tal-Alla u vera ta' naħħejtu. Ġifieri taj li armejtu, da wibtu għamiltu salib vojt. Għatifem da d-deb, ġifieri. Imma mhux imbagħad jekk tilbsu min għalik li inti qed jipproteġik. Le, m'għandix għalfejjin. Għarajlek għalix. Għax Alla li ħalaqna. Għalek qed intiki. Alla li ħalaqna tinħabelu. Għalix, għax Alla ħalaqna fi xbija tiegħu, xi ġifieri, meta aħna naċċettaw il-Ġesu, ittina l-ispirtu tiegħu. Jissiljana bl-Ingliż. Kif bil-Malti tiġi jittimbrana. Bħal kuntratt. Jagħtik timbrak li inti tiegħu. Ma mhux jgħid daqshekk, għax Alla għalinna ma ħallikomx, ma nabbandunakomx. Fl-ispirtu tiegħu. Ekku, fl-ispirtu tiegħu, tina xtajtek, dak li huwa ġofina huwa minn barra, allura jien ħadd ma jgħajjinni. Jekk niddejjaq b'xi persuna, għax hemm ta' ġifieri jitfawlek jekk hemm xi persuna ddejjaqni. Taf x'ngħid jien? Lord God, thank you. Mulej proteġini. Anke jekk naqbad il-karozza nsuq, Mulej proteġini, sejjer u niġi lura. Jina ngħidlu batti. Mhux għax jgħajjidna ta' l-anġli madwari. Mela dika qiegħda fil-ktib tal-lut, jibatilna l-anġli għala biex jipproteġina. Ara kemm jisimgħu. Dik xi darba nagħmlu programm fuq l-anġli. Iva. Mela ħanħallihom għal tal-anġli. Dina x'kun sa ngħid xi ħaġa kif jipproteġina, jew ngħidilhom malaj. Ejja jgħidilhom mela. Miraklu kbir. Mela darba minnhom jinfetti l-insajjar brodu fil-pressure cooker. Ma nafx jekk għadux jeżisti dal-pressure cooker, ma tkomx issibu, imma dal-pressure cooker kellu zinnuna ma nafx jgħidu li tibda ddur biex toħroġ il-pressa. Imma dil-pressure cooker li kella din iż-żennuna jiena ma sibtix. U xorta sajjart dal-madoffi ta' brodu minajra. U għettu bissa meta jsir. Minħallih xi 20 minuta mbagħad niftaħ u sintendi biex nieħu minnhom. Mela, sajjartek u hekk għamilt. U dak il-ħin, l-Ispirtu Santu għanqalni biex nitlob. U għetlu Mulej, ipproteġini għax la dik iż-żinnuna qiegħda hemm suppost għal xi ħaġa. Mhux suppost naħseb jiena, mhux naħseb, mhux suppost sajjartu mingħajr din li ddur. Mela jiena għetlu Mulej ipproteġini, dak li qed. U dan ġifieri ħallejtu joqgħod il-brodu fejn nobsu. Kif niftaħ latu, il-brodu joħroġ minn hawn għas-saqaf, jiġifieri kċina kollha bis-saqaf, il-gallerija kelli narġa' nisboħ u jien li qiegħda quddiem din il-borma lanqas qatra waħda ma ġiet fuqi. Jien suppost, jien mhux hekk qegħdin tarawni, jien suppost mismuta. Mela. Bil-misħun tal-brodu. Imma ma messitnix laqqas tikka. Mela jiena nimmaġinani dak il-ħin kelli. L-anġli madwar, għax kif jista' jkun kull imkien kien hemm u jiena li kont quddiem il-borma laqqas tikka żgħira ma ġiet fuqi. Dan miraklu kbir. U dawn din hija testimonjanza li aħna meta nitolbuh jisma'na l-Mulej. Mhux nitolbuh biss għax aħna vera du nitolbuh. InqimuH fil-verità u s-sewwa. Kieku inti
Għanajdilek, għax mbagħad hemm ix-xogħol tal-għadu, tax-xitan. That's good. Kieku inti iddikjirajt li inti talla u tagħti l-qima lil xi ħadd ieħor, qed tifhem dawk li jaduraw l-Alla huma biss huma ta' Alla. Sewwa. Issa, jekk inti tajt il-qima lil xi ħadd ieħor, jista' jkun min ikun ta' niedem, statwa, stampa, dik ma kienx tiġri lill-protezzjoni. Ħanajdlek di testimonjanza, daħna b'spiritu pronta ħafna mill-programm ikun. Ħanajdlek di. Mela jiena kont qed daw bil-ħwienet taf dik tiegħi u darba tħam nerġa' mmur nipprova naħdem barmen jien. Għax kont professional bħal-inġinier, ma fil-għaxija kont naħdem barmen ukoll għax jiena bniedem li mhux biex niftaħar, imma ħa nagħmel xi nagħmilha, eżatt, u nagħmel riċerka fuqha. Tajjeb li tal-muek. Il-mistoqsija smajtek tintroduċi l-programm. Il-mistoqsija uħti l-erf. Għat tifhem dejjem insaqsi u nfittex ħallek bikolli dubju. Anki li l-istess, jekk tiġini kelma talla ġo moħħi, ħammur niċċekkja. U dan għad, iżda ħnajdula bl-Ingli backsliding. Għat tifhem, mhux konċku, ma ħassejt kienu għaddej ċertu affarijiet ġejjin hawn Malta u hekk, ħafna profeti folots u dak. U ħassejtni dawn, ħafna, u ħerġa tal-mura. U ħireċ minn din lokanda, għazada teżisti din lokanda, ma kienet lokanda tajba. U nizlaq zelqa jek, u niġi ġo main road di, zlaqtuni fin-nofs. U ma stajċin ma stajċin mux ma konċet jax il-pallum zaqqita, ġifiri kazzaq edem. Emma konti ġifiri tajjeb għadni u. Fit. Mux għax minni xadni ta' 69. Anyway, dajna jidwu tifqa bil-program, mux ġera, mela, dana ma stajċ inqum, u bdejt ġeja taksi, bajda ta' għilu dan għetnajt. Taksi ġeja, gaz down. U ma jistax jgħaf, nara, jom ma bedi xjara, jgħet niprofa nqum, ma jistax inqum. ċaħat iswa għet iżomni mal-art, u f'daqqa wahda toħroġ karozza, issa ċelesti li għanni niftakar għadi, zaħira, għaxan semmi d-ditta, u toħroġ minn ġodda l-koner ek, u tiġi qudiem it-taksi eżatt, da. U ta' taksi jżomm break, qed nara kollox, ta' niftakar, qed nħares l-xelluk niftakar. U da, waqaf ta' taksi, u dat abdar, insomma, baqa sejjer da, dil-karozza zaħira, insomma, kien aktar potenzjalment dil-esperienza f'Afrika, meta mara konna l-Libja, għaddejna minn ħafna minn dawn l-affarijiet. Ftit qabel jien kon qed nirrepentja, għax insejta ngħid, bdejt infaħħar il-Mulej, bdejt tifhem fil-posta xogħol bdejt nirrepentja. Mhux waqt il-ħin tax-xogħol ta'. Titolbu maħfra. Nitolbu maħfra u bdejt nirrepentja. Ġiet għat-taksi starta u qomt daqqa waħda jrax għat Jesus name u qomt. Ġiet għat-taksi għak wafde, għalli dak minn kien, għalli tafli qasrajta kien għalli li ma kienx dak kont naddi minn fuqek. Anki set jabadni l-Bart. Inkredibli, Anġlu. Tajli għaxu sura ta' bniedem i-proteġik. Hemm ħafna ta' stejjerek daw. Anki aħna dawn jena un mara ħassejnijom bidejna rajnijom. Mat ma rajna ġwienaħ ta' ġifiri. Imma jħoddu sura ta' bniedem. Għed tifhem, issa bħala bdal Anġlu jiġi minn Alla ju sura ta' bniedem biex jipproteġik. Tinsiex li xjaten huma d-dimoni huma Anġli wkoll. Jieħdu sura ta' bniedem. Mux jitlu ġol bniedem ta' dika ġora. Juħdu sura biex jisirqulek il-ferħ li għandek fuq Alla. U idawruk biex inti tagħtihom qima. Iva. Qed tifhem. Kemmu suġġett interessantissimu, insomma dejjem il-kelma talla. Ħanaddu għal-riklami biex imbagħad nagħmlu l-konklużjoni ta' dan il-programm li huwa vast immens. Ibqgħu hemm għax dejjem sal-aħħar ibqgħu hemm għax sal-aħħar huwa importanti. Il-verità tibqa' dejjem. Il-verità hi Kristru. L-sponsors tiegħi tal-programm Il-Verita huma Iżdadora ta' Beauty ta' taslima għal ċari bi prodotti ta' Framezi, Lourdes Opticians ta' San Juan għan-Nuċċali, Irena Iżaeva ġewwa l-Awra għad-Dwifer,
u model elegance ta' buġibba u ħal-qormi għall-ilbisi. Nirringrazzjahom minn qalbi. Il-verita tibqa' dejjem. Il-verita hi Kristu. Il-verita hi Kristu. Wasanna l-aħħar parti ta' dan il-programm li huwa vast ħafna, imma ma jimpurtax l-aqwa li tieħdu kif tgħid. L-essenza. L-essenza, grazzi Pastor, tiegħu li konna qegħdin niddiskutu fuq kif għandna nqimu lil Alla. M'għandna bżonn tal-ebda lucky charm, m'għandna fuqna biex jipproteġina, għandna l-Ispirtu Santu. Lucky charm x'inhi bil-Malti? Laqas naf. Għal darbora. Mux tiġi nġomu kif bħalissa. L-ewwel nattillak laqas teżisti. Dik daħlet. Aħna blessed. Fil-bniedem, minflok il-barka, minflok ngħidu God bless you, jgħidu good luck, jien m'għandniex ngħidha. Biex dejjem għax ix-xitan dak li jrid, dejjem nelliminaw il-Alla. U ndaħlu affarijiet differenti biex dejjem għax hekk irid, biex jibedna. Imma meta inti tiltaqa' ma' Kristu, meta Kristu anzi ngħidha aktar aħjar, Ġesu jsibek, meta inti taċċettaħ bħala Situ Salvatur tiegħek, inkredibbli mbagħad inti kollok il-protezzjoni tiegħu. Daqshekk, m'għandek bżonn tal-ebda ħaġa materjali saret mill-bniedem mi xejn. Assolutament xejn, imma l-qawwa tal-Alla ma l-Ispirtu Santu iva huwa ħafna. Infatti issa naqraw skrittura. Minn Mattew kapitlu 22, vers 37 għal 39, mut naraw kif nimxu minn hemm. X'jgħidilna Ġesu, kapitlu 22, vers 37. Mela, 37. Dan huwa meta stemmejt fl-introduzzjoni semmejt l-Alla qasamhom fit-tnejn. Il-kmandamenti. Kmandamenti, ok. So, xiri Alla, meta inti tagħti qima perfetta mill-Ispirtu Alla tiegħek kun tiegħu bħali bint qed titkellem mal-ġenituri tagħha. Qed tifhem b'mod sinċir b'imħabba. Ġesu jirrispondi kekk. Aqra. Mela, vers 37. Allu Ġesu qed titih risposta. Ħobb lill-Mulej Alla tiegħek. Mela, ħobb il-Mulej Alla tiegħek. Min huwa Alla tiegħek? So Ġesu qallhom missieri. Fimt? Missieri. Taraw il-missieri, taraw li taraw il-missieri. Eżatti. Mela, għaxina tajjeb li il-kelma, tajt inkisru l-kelma. Mela, ħobb lill-Mulej Alla tiegħek. Mela min huwa Alla tiegħek? Missier? Il-missier? Il-missier tas-sema. Tas-sema. Memħatti ħorajlu, memħatt, u biss. B'qalbek kollha. Mela, b'qalbek kollha. B'ruħek kollha. B'ruħek kollha. U b'moħħok kollu. Moħħok ġifieri bitlet bil-ġisem, bil-ruħ u bil-qalb. Sawa? Komplut. Eżatt. Bniedem, komplut. Spirit, soul and body. Eżatt. Inti titħobb il-Alla. Komplut. Blaqqas issa semmi ismijiet ta' Allat. Qed tifhem u smittum uħna nagħmlu ħafna Allat, għaw Malta, kull mad-dinja kollha, jagħmlu ħafna Allat u kollha bl-isem differenti. L-istess ġbija, ma nafx kemm l-isem. Salla ma jridix dik, rajnija. Fil-fatti sejħulhom anke padrun. Mux Padrun ġeja minn padre. Mux ħaj proteġuna. Missier wieħed li Missier wieħed jipproteġuna u jisibatinna l-anġli, għalek semmija, mela. Erġaqra fil. Mela, ħobb lill-Mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu l-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. Mela, għattini wieħed x'inhu. U t-tieni jixbħu. Jixbħu, għallu jixbħu, muxu, imma jixbħu, isimaw sajajt. Ħobb lill-lajrek, bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha
u tal-profeti. Smajta, tal-liġi kollha tal-profeti. Ġifieri anke l-għadu tagħna rridu nħobbuh ukoll, u x'hekk. Mhux ix-xitan. Le dewwa. L-dewwa. Għax l-għadu huwa xitan. Għandek raġun pass. Mela, x'qed jgħidilna hawnhekk il-mulej għax il-ġmielta. Meta intom tagħmlu lili tun il-qima li qed kull ma nitlobkom tfaħruni tun il-qima. Tadurawni fil-verità u s-sewa, xekk iridna, kalek ħalanna. Mela, dak huwa l-ewwel mandament. Jiena tagħmlu dan li qed nitlob minnkom tagħtuh il-ħaddieħor xi stampa, xi idol, xi ħaġa li tagħmlu qabli. Jiena mhux kif se ngħid, ħadd tiġini ġelużija, ora ejra, okej? U baċ għallek, però hekk inti tħatobdi l-ewwel wieħed, titobdi t-tieni wieħed. Tħobb il-ħaddieħor daqs l-legħen nifsek. Ġifieri, meta aħna nqimu l-Alla taf x'jgħidlek, mu nagħmel il-ġid il-ħaddieħor. Mu ngħidlu l-verità. Mill-kelma għandu bżonn dak il-bniedem jien naf xi ħaġa biex jitrejjaq jew xi ħaġa. Qed tifhem, tih li għandu bżonn, ma tafx flus ta' nagħtu għax bil-flus, meta tajna l-flus. Qed tifhem, spiċċaw sigaretti, lottu u affarijiet mhux hekk. Eżatt. Kien hemm din għandu bżonn, jiġi niddiskutu, nagħlmu dik il-persuna, għax rridu ħobbu l-ħaddieħor. Tgħidlu l-verità, għalhekk aħna dal-programm jismu Il-Verita. Stenna passa, inti qed ma nagħtux flus imma mbagħad taqdiet bħal Puttinu. Dawk u tal-President. Attenti, għax jiena darba minnhom inti tajtni l-parir u ma kontx nafa għax il-flus li naqala u l-xogħol li jtina Alla jtijunna xogħol. Mhux hekk, kont se ngħidha infatti, Alla li jrid il-kulħadd jaħdem. Mela, huwa barka ma jkunx jista' ma. Il-flus tagħna nkunu ħdimna lihom u rridu noqogħdu attenti meta jiġi xi ħadd fuqna u jitlobna l-flus. Mhux hekk. Imma istituzzjonijiet bħalma u Malta li huma uffiċjali taf dom. Eżatti, qed aħna m'għadux niftaħru tax. U lej jinsemmejt biex nagħti eżempju. Nagħtu ġifieri mill-qalb. Mela, għax inti qed aħna ma nagħtux flus. Għax tagħtu deċmi, aħna anke bid-deċmi li nagħtu deċmi u ħafna ma m'għadux bla bla bla. Imma l-Kristjan mhux jgħid biss li jħobb il-Alla, jekk inti vera tħobb il-Alla. Qed tifhem. Titturija li tittobdih, x'inhu? Titħobb il-lajlek, daqs kemm tħobb lilek innifsek. Mhux faċli ta' l-ewwel l-Alla. L-ewwel l-Alla. Imma mhux faċli għax min jagħmilek iħsara u ssib ta'. Però aħna niftakru, imma aħna li meta nafu l-verità u qed impoġġu l-Alla qabel kollox, Alla jirrispetta dik u jippremjana b'ħafna affarijiet ta' jekk ma narawx daw il-premjiet issa. Meta nkunu fis-sema miegħu. Ta' jiġu ħafna premijiet, crowns ngħidulhom, tkellimna fuqha wkoll. Li fl-aħħar net lil ħanatur glorja bl-affarijiet bl-opri tajba kif qed inti fl-introduzzjoni. Dawk l-opri tajba li aħna nagħmlu għal salvazzjoni, sa nagħmlu bihom. Ħanaduraw il-Kristu. Ħantuhom f'saqajh. Ħantuhom f'saqajh. Nagħtuhom f'saqajh dik hija ġifri aħna. Meta minn mindu nagħtu ħajjitna lil Ġesu, sa nagħmlu talba tal-lum. Nata ħajitna l-ġesu, naħu kollox li ma jridx, nobduħ, l-affarijiet li ma jridx ma namluhomx, qed tifhem Alla jippremjana. Il-ġeluzija li għandu, tiġi rigallejna. Iva. Ara kemm sabiħa li taċċetta l-Ġesu ġewwa qalbek. Għal Ġesu jbiddillek ħajtek. Ħanajlek ta' meta inti tad-diħin pruvawa di, pruvawa. Morru sibu lok. Tfal ikunu l-iskola qegħdin għall-kwiet. Morru sibu lok. X'imkien, id-dar, x'imkien. Għalqu l-bib u għedlu mulej. Smajt fuqek ħafna affarijiet xi trid minna. Tridna li lilek impoġġuk number 1. Ejja ġo qalbi mulej Ġesu. Missier, nirringrazzajk li permetti l-Ġesu ibnek waħdini tiegħek imut għalija fuq s-salib. Jien min jien biex mit Ġesu għalija, li ħalla l-glorja kollha waraj biex ġib bniedem u mit għalija. Bat għalija, għal-aswat fuq daru, għal-fejqan tiegħi. Ejja Ġesu ġewwa qalbi, ibat li l-ispirtu tiegħek. Onfoħ l-ispirtu tiegħek ġewwa fija missier qaddis permezz ta' Sina Ġesu Kristu. Ammidni
fl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbok issa Missier Qaddis permezz ta' Sina Ġesu Kristu taħfilli id-nubiet tiegħi kollha, anki dawk id-nubiet li tajt il-glorja lil ħaddieħor. Aħfilli Missier permezz ta' Sina Ġesu Kristu. U nirringrazzjak li tagħmel hekk. Jien irrid inkun it-tifel tiegħek. Jien irrid inkun it-tifla tiegħek, gwidat mill-verità. Missier Qaddis. Provdi li post fejn iktar insirna fil-verità bħal dal-programm. Għalhekk nitolbok dan kollu f'isem il-Mulej Ġesu. Amen. Amen. U aħna ngħidu 3 to 1. Halleluja. Amen. ċabċiba l-mulej. Amen, anki ċabċiba, aħna nċaxbu l-Knisja. Mela, aħna nċaxbulu, mela. Meta nipritkaw, jgħamlu nċaxbu, mux il-predikatur, l-allim, kol ta' ġifiri, imma il-ċabċiba, edha għal-alla. Mela, nċaxbu tant idoli, mux idoli kantanti, anka li new pjaċir. Ma issa-jien edha zgur, iva. Għax nejta l-inqas għed niġi apprezzat. Imma mbagħad dejjem nispiċċa. Gloria lil-Mulej u praise God, dejjem hekk nispiċċa fejn imur inkantajt. Nixtieq dawk li kollhom mistoqsijiet ikomplu jibatu. Iva, jkun irdu xi materjal. Ibatulna għax importanti li tkunu tafu dwar il-kelma talla. Mela, jien ħanaddi l-kanzunetta ħalli ninkonkludi dan il-programm li jisima Seekers. Seekers kont għamilta l-dawk li għadhom qed ifittxu. Din il-kanzunetta li hija miktuba minn Partis u evangelistu koll li ħdimna dal-album flimkien. Il-Kliem l-ewwel jibda fuq Ġesu x'għamel għalina minn xi xħalaqna. Fis-sens li ħalaqna lih u x'għamel għalina l-mewt u minn xiex ukoll il-liberana mill-infern għal dawk li jemnu fih. Imma mbagħad isemmi ħafna idoli lejn l-aħħar u anki per każu li nagħmlu sagrifiċċju lilna li noqogħdu nsawtu lilna nfusna. Sagrifiċċju dejjem mhux dejjem, sar darba l dejjem Ġesu. Il-mewt tiegħu, is-sagrifiċċju aħna. M'għandniex għalfejn nagħmlu sagrifiċċju, la noqogħdu nsawtu lilna nfusna. Għalfejn. M'għandniex għalfejn, lest kollox. La il-manbierek ukoll ma jeżistix. Huwa l-isem ta' Ġesu li għandu l-qawwa. Ta' Ġesu Kristu biss. Isimgħuha din il-kanzunetta. Eternity.
rot your bones. The power of the serpent lies waiting in these things. The darkness tries to blind you and hide the King of Kings. Jesus, Lord of life. Jesus, Lord of life. Jesus, Lord of life. There is no power in Krishna or gods of wood and stone, and followers of Buddha can't make it on their own. You cannot find salvation outside of Jesus' blood. When all your worthless idols lie trampled in the mud. Jesus, Lord of life. Jesus, Lord of life. Jesus, Lord of life. You can't be saved by working or keeping sets of rules. And those who try to impress God are just a bunch of fools. No chance or holy water